Meta koppja tissepara ma jfissirx li tkun isseparat minn mawlida wkoll u għaldaqstant jeħtieġ li f'dan il-mument jibes f'ħajjithom jingħataw attenzjoni wkoll lill-emozzjonijiet li jkunu għaddejjin minnhom l-ulied. Għal dan il-għan f'Settembru tas-sena l-oħra beda jopera l-programm Co-Parenting illi jindirizza temi speċifiċi bil-għan li l-interessi tat-tfal dejjem jiġu mħarsa. L-Operations Manager tal-FSWS Ingrid Vassallo fissret kif waħda mill-akbar sfidi li ħafna ġenituri jiltaqgħu magħha hi kif itejbu l-komunikazzjoni mal-ġenitur ieħor biex il-bżonnijiet tat-tfal dejjem ikunu priorità. Din l-sfida tas-separazzjoni iġġib ħafna affarijiet ġodda fil-ħajja kemm tal-ġenituri u tat-tfal, fosthom pereżempju metodi ta' dixxilpina differenti li jkunu qegħdin jużaw iż-żewġ ġenituri. So li qegħdin nagħmlu f'daw il-courses huwa li nagħlmu lill-ġenituri kif tikkompaċi pereżempju daw iż-żewġ metodi ta' dixxilpina differenti, kif nippreparaw it-tfal tagħna pereżempju għall-aċċess nafu li l-ġenituri separati, it-tfal tagħhom ikollhom aċċess maż-żewġ ġenituri. Kif nippreparawhom minn qabel, nafu li dan huwa ħin li t-tfal ikunu emozjonati ħafna. Kif ħanilqa' l-tfal lura tiegħi meta jiġu lura wara l-aċċess. Sa Diċembru tas-sena li għaddiet 52 persuna rrikorrew għall-għajnuna tal-co-parenting u fil-preżent hemm 30 persuna f'kuntatt ma' dan is-servizz. Is-Sinjura Vassallo spjegat kif daw kollha li attendew għas-sessjonijiet tal-co-parenting kellhom kliem ta' tifħir fuq il-programm imħejji għax fi kliemhom stess huwa ta' għajnuna kbira kemm għax talmu ħiliet ġodda iżda wkoll għax sabu l-appoġġ ta' esperti fil-qasam u ltaqgħu ma' individwi oħra li wkoll kienu għaddejjin minn sitwazzjonijiet simili. Il-programm huwa mifrux fuq medda ta' 6 ġimgħat blaqat ta' kważi 3 sigħat il-waħda li għandhom iwasslu biex kemm jista' jkun il-weġġa tas-separazzjoni ma tħallix effett negattiv fuq it-tfal. Jiena ġieli ngħid lill-koppji li għaddew mis-separazzjoni nistgħu intuhom kważi rigal u eżempju ta' kif fil-ħajja jekk tiltaqa' ma' ċirkostanza li hija diffiċli, kif għandek tiħħendilja, kif għandek timmaniġġja. Kull min jixtieq jibbenifika minn dan is-servizz jista' jikkuntattja lill-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali għal aktar għajnuna.